Min nhar it-tnejn li ġej, dawk li għandhom aktar minn 60 sena u joqogħdu ħaltarxien ser ikunu jistgħu jagħmlu użu minn servizz ta' trasport b'xejn li ser ikun qed idur kull siegħa bejn ħaltarxien u Raħal Ġdid. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli u s-Sindku ta' Ħaltarxien Joseph Abela. Dan is-servizz ser ikun qed jopera mit-tnejn sa s-sibt bejn is-7 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar biex fost oħrajn anzjani tarxiniżi ikunu jistgħu jindew għal xi appuntament jew bżonnijiet f'Raħal Ġdid. Apparti minn hekk, dan is-servizz qed jingħata permezz ta' van li jopera bl-elettriku u għalhekk mhux ser iniġġess l-arja. Fil-waqt li jnaqqas l-użu tal-karozzi privati fit-toroq. Dan il-van ser ikun qed idur fiż-żoni ewlenin ta' Ħaltarxien. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli faħħret l-inizjattiva tal-Kunsill Lokali ta' Ħaltarxien biex jassigura servizzi aħjar għall-komunità. Għandna kunsilli lokali li huma viċin in-nies li jarfu l-bżonnijiet tal-lokalità, li jarfu l-bżonnijiet tar residenti tagħhom. U għaldaqstant kienet applikazzjoni maħruġa mill-attivitajiet marbuta mal-European Mobility Week li l-Kunsill ta' Ħaltarxien applika u rnexxielu jagħmel il-ħolma tar-residenti anzjani tiegħu realtà. Min-naħa tiegħu is-Sindku Joseph Abela ħeġġeġ lir-residenti tal-lokal sabiex jagħmlu użu minn dan is-servizz b'xejn. Il-Kunsill Lokali tagħna ħass il-bżonn ħafna ta' residenti li jkollhom bżonn li jmorru fir-Raħal viċin tagħna ta' Raħal Ġdid tas-servizzi kollha li għandhom bżonn. Banek, servizzi soċjali, klinik, pinnoli, għal kollox. Għalhekk ħaseb li biex in-nies l-anzjani tagħna over 60 jkunu iktar moqdijin, għamilna das-servizz tal-van.